Il-budget totali għal-qasam tal-migrazzjoni u l-azil fl-2021 laħħa il-142 miljun euro u biex l-Uffiċċju Ewropew għall-Azil l-EASO ikabbar ir-riżorsa tiegħu u jtejjeb anki it-taħriġ illi jagħti. Dan qalu l-President ta' Malta George Vella f'diskors li taf konferenza illi fakret l-10 snin it-twaqqif tal-uffiċċju u l-kisbit tiegħu. Dr. Vella appella wkoll fl-istess konferenza biex il-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew ta' Ġunju li għadda dwar is-suġġett jiġu implementati mill-aktar fis. Ġin notat ukoll kif issa li għaddew 10 snin mit-twaqqif tiegħu l-uffiċċju se jsir l-Aġenzija Ewropea għall-Ażil u se jgħin biex jiffaċilita il-proċess tal-ażil għall-migranti. Fid-diskors tiegħu il-President Vella fakkar fil-kriżi tal-immigrazzjoni tal-2015 u kif il-partijiet kollha involuti jridu jaħdmu id fit biex fost oħrajn ikun miġġieled it-traffikar tal-bnedmin. Nina Gregori, d-direttur eżekuttiv tal-EASO, qalet li dan għamel passi kbar fi żmien qasir u bħalissa għandu mal-1000 uffiċjal jaħdem f'10 pajjiżi differenti. Tfakkar ukoll kif 10 snin ilu l-uffiċċju kien jopera biss b'12 impjegat u issa dawn jgħoddu l-500. Gregori qalet ukoll li fit-triq il-qudiem migranti li ma jikkwalifikawx għall-istatus ta' refuġjat se jintbagħtu fil-pajjiż tal-oriġini tagħhom u jkunu reintegrati mill-ġdid fis-soċjetà b'mod sikur. Dwar is-sitwazzjoni fl-Afganistan, Gregori qalet li sissa kollox jidher li migranti minn dan il-pajjiż mhux joħolqu influss fl-Ewropa, iżda xorta hemm riskju kbir ta' kollass totali tal-pajjiż.